Bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Michael Emanuel ta' 28 sena mill-Kosta tal-Lavorju li qed jiġi akkużat bil-qtil tas-sieħba tiegħu Marija Lourdes Agius ix-xahar li għadda ta' 7 tfal. Fuq il-pedana tax-xhieda l-investigatur ewlieni l-Ispettur James Grech mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali qal kif kien Emanuel stess li dakinhar tal-15 ta' Settembru mar jirrapporta l-assa ta' raħal ġdid li s-sieħba tiegħu ma setgħetx tqum. Qal kif minnu feħ fuq il-post fit-triq Tortelle marru l-pulizija fejn sabu il-katavru ta' Agius mindut fuq in-naħa tal-lemin tagħha u sieqa kiesħa. Fid-dawl ta' rapport ta' vjolenza domestika jumejn qabel, il-pulizija bdew jittrattaw dan il-każ bħala wieħed suspettus tant li ssejħet il-maġistrat tal-Assa. L-Ispettur Grech qal kif kien it-tabib forensiku Mario Scerri li ddetermina li l-vittma kellha bosta marki ta' vjolenza fosthom feriti fuq rasa, dbenġil fonqa u grif ma' ġisimha. Mill-awtopsja sar magħruf li Lourdes mietet f'gata u li sabiex inqatlet qal ilha ħalqa. L-Ispettur Grech żvela li mill-interrogazzjoni irriżulta li l-vittma u l-aggressur kellhom x'jaqsmu sesswalment f'dak il-lejl inqatlet. Ġie determinat li huma kienu jafu lil xulxin għal kważi 6 snin, iżda kienu ilhom jgħixu flimkien għal 4 snin. Emanuel kien iltaqa' l-ewwel darba ma' Agius f'San Ġiljan. Madankollu ingħat li l-akkużat irrabja meta kien sar jaf li ilha mingħand persuna oħra. Fil-qorti ntqal kif ir-rapport ta' 13 ta' Settembru sar wara li l-aggressur kellu argument ma' Lourdes u omma tant li xeħet li l-vittma mal-art u għadda b'siġġu bitnej li huma jittieħdu l-isptar. Dakinhar stess l-aggressur tkeċċa mid-dar bħu l-vittma jibdel is-sellatura tad-dar biex ma jidħolx. Intqal kif il-pulizija pruvat tfittex saqaf sabiex Michael Emanuel ikun jista' jorqod, madankollu ħadd mill-aġenzija appoġġ ma rrisponda. Huwa kien qal lill-pulizija li kien se jfittex saqaf fuq rasu. Fl-interrogazzjoni l-akkużat qal kif hu u l-vittma kien qed ikollhom ħafna problemi anke minħabba tfal għax skontu ma kienx jinteressaħħa minn ulieda. Fis-seduta tal-ħamis filgħodu xiegħed fil-magħluq il-psikjatra ta' Michael Emanuel. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda qed tinġabar quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo filwaqt li l-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispetturi James Grech u Sara Zerafa. Għall-akkużat qed jidher l-Avukat Luċjo Xriħa.